Sena tajba. Yeah. Grazie ħafna Carlos, grazie Abigail, kif għamilta dan Bye guys, thank you very much. Grazie ħafna. Jiena sa ninaqat issa bejn l-awtur u l-kompożitur għal daw kollha li kienu magħna propju fil-bidu tal-programm tagħna, nedejna kanzunetta ġdida mit-tim ta' The Entertainers, kanzunetta ħelwa ħafna għal żmien il-miliet, bl-isem ta' il-miliet it-tajjeb li kulħadd jispera li jkollu. Hawnhekk għandi ovvjament il-kompożitur, il-maestro tagħna Mark Splelukas u hawnhekk għandu bżon tal-ebda introduzzjoni, Emil u koll li kiteb il-lirika ta' din il-kanzunetta, hija kanzunetta illi intom ukoll sa tkunu tistaw tgawdu koll anke fuq l-istazzjon ta' Net Television. Mark, kif nibdet din l-ideja hekk? Għal dawn iż-żminijiet. Ħankunu ċari, inna biex namlu din is-sitt edizzjoni, sitt staġun ta' The Entertainers. ekku. U inna biex namlu waħda tal-miliet. U dejjem ngħidu ħanamluha jgħaddi ikollok xebaġen, mhux issa m'għandix, imma u tinqabes. Din id-darba ħsibna tar tal-darba oħra, ġifieri di l-affari saret Imma fil-ġranet. Imma saret. Ġifieri qont filgħodu u kelli ġitni melodija tajba f'moħħi. Jiena nħossi l-qomt fil-ħodu. U ġitek il-melodija u 10 sekondi wara ċempilt il-Emil. Le, l-ewwel ċempilt il-ħija bħala producer miegħi. Għalli nagħmlu għatlu da f'affari ta' ftit jiem u ċempilt il-Emil. Ovvjament, jiena bniedem sakemm nieħu r-risposta minn kulħadd inħalli il-kulħadd ħankellmek lura daqt biex ikolli l-kulħadd ovvjament on board. Ovvijat kellimt il-Emil u f'affari ta' ftit ġranet, ġifieri ftit wara li kellimt il-Emil, irrekordjajt il-song, il-melodija ovvjament tibda minn hemm u battilu biex jaħdem fuqha, batta lilkom biex tibdew taraw u studjaw x'naf jien. U fi ftit ġranet insomma ħatra Emil kien darba fost oħrajn il-ħadd Sunday għax jiena m'għandix sibtu ħadd u tnej u tlieta hija meta taqbiż li tagħmel xi ħaġa qed nagħmilha. Għatlu importa insomma bil-messenger inkellmek u da li hija mexxi insomma. Taf inti bħalissa qed noqogħdu ħafna daqsxejn ġewwa allura ikollok tarħin. U rrid nara biex ħanimla l-ħadd insomma. U ċempilt il-Emil kien tan il-lyrics diġà. Ovvjament komplejna niddiskutu x'inneħħu x'innaqsu x'nafien u ħarġet. Din hija xi ħaġa impressjonanti l-fatt anke speċjalment il-mertu anka għall-Emil illi wieħed jisma' l-melodija u mbagħad ovvjament tmur għall-lirika. Għandek kanzunetta li hija marbuta mal-miliet, fu mhix kanzunetta li tista' tmur fejn trid. Emil, hekk x'inspirak għal din il-kanzunetta partikolari? Ara, kull min jafni jien mhux xi wieħed li nħobb il-miliet, jiġifieri hija twilet lejlet il-miliet. Kienet challenge doppju mela. Imma il-kanzunetti tal-miliet, dit tielet waħda li ħankun għamilt, nieħu gost nagħmilhom, speċjalment meta tara li hemm iktar minn kantant wieħed involut. Il-miliet iġib il-kulħadd fl-imkien din is-sena kienet sena naqra. Ekku nasab din sena hija sena challenging, isu kull artist trid b'xi mod anke wassal messaġġ bix-xogħol tiegħu. U naħseb kienet is-sena li nagħmlu l-kanzunetta niftakar Mark senta ilu kien kellimni forsi nagħmlu xi ħaġa. U d-darba kif bat li qatlu nagħmluha żgur iċ-ċans tagħha, kulħadd forsi m'għandux dak il-ġen għandna ġen ta' wkoll, imma m'għandniex il-ġen li ikonna s-soltu forsi f'dawn il-festi u allora kien hemm iktar ċans. Kien hemm iktar ċans li naħdmuha u nemmen li ħriġna b'kanzunetta vera titlu vera f'postu. Ovvjament aħna dak li nawguraw għall-inqas, speċjalment it-telespettaturi kollha ta' The Entertainers, il-miliet it-tajjeb, vodri. Permettila xawlini ma rridx ninsa. Din hija rigal minn għandna għat-telespettaturi numerużi dan il-programm, rigal ukoll għall-sponsors illi nirringrazzjawhom illi minkejja li żminijiet huma li huma xorta waħda emnu f'dan il-programm u għadhom hemmhekk magħna u se jibqgħu hemmhekk magħna. Huwa rigal ħelu li sta jintlaħaq. Eżatt. U nirringrazzja lil kull min l-kru kollu t-tim kollu. Nirringrazzja wkoll lil Jasper Zoppardi li ħassib il-video. Nirringrazzja wkoll lil Andrew Zammitu Tom Studios illi ħassib il-produzzjoni tal-kanzunetta fiha nnifisha. Ovvjament l-Emil li ningrazzjah minn qalbi wkoll għaliex kull meta kellna bżonnu dejjem sibniħu wkoll. U fuq kollox din il-kanzunetta twildet biex tibqa'. Ħatkun mhux biss fuq il-programm tagħna. Imma grazzi wkoll id-diriġenti ta' Net Television illi ħajkunu qegħdin juruha
f'dawn iż-żminijiet li ġejjin. Grazzi wkoll lil kull min ħaj ixxerja minn fuq il-paġna tagħna fuq il-Facebook u nittama' wkoll għaliex le illi u fiha messaġġ pożittiv ħafna anki fuq ir-radijiet lokali tindaq ukoll aħna ħammexxuha biex ikollna il-milti tajjeb. Żgur se nkunu qegħdin immexxuha u minn hawn ngħidu grazzi kemm lill-maestro, lill-Emil, ovvjament grazzi wkoll lil-Ivan, parti mit tim tal-produzzjoni li ħlaqna din il-kanzunetta għalikom illi intom tagħtu support lil dan il-programm. Aħna sa nifqu hawnhekk u sa mmur ngħidu grazzi din id-darba għal dawk in-nies li brajnuna tagħhom dar programm jista' jkun possibbli. The Entertainers jissuġġerixxi lil dawn kif niġu lura l-aħħar ftit tal-programm tagħna u se nagħmlu insomma mhux l-aħħar ftit ta' tionqos għax tionqos iċ-challenge hemm ħafna affarijiet, però mbagħad komplu bagħtu l-SMS li tngħid biex għax għandna kompetizzjoni oħra għalikom fuq diqpaw magħna.